Studju mill-ġurnali t-Torċa jagħti raġun lill ilmenti tal-familji dwar iż-żieda kontinwa fil-prezzijiet tal-aktar prodotti essenzjali. Fl-eżerċizzju saret xirja ta' 43 prodott biex tkun ikkalkulata ir-rata tal-inflazzjoni. Min analiżi tal-kont jirriżulta li x-xirja żdiedet fil-prezz bi 8%. Filwaqt li x-xirja li saret ftit ta' xurilu swit €105.50 li l-istess xirja issa saret tiswa €113.57. Żieda ta' aktar minn €8. Min din ix-xirja joħroġ li prodotti li raw żidiet fil-prezz kienu l-ħalib tal-bott, il-ħobs, illuminati, prodotti tal-laħam, laħam ifriżat, żejt, ġbejniet, ġobon, deterġenti, prodotti tal-preserv, butir, imbit, ħaxix ifriżat u te. Fost dawk il-prodotti li baqgħu l-istess jew roħsu kien hemm kwalitajiet ta' ġin importat, kif ukoll prodotti taċ-ċereali. Statistika tal-Eurostat dwar il-volum tal-bejħ tan-negozju juri li bejn Lulju u Settembru kien reġistrat tnaqqis drastiku fil-bejħ meta mqabbel mal-istess xhur tas-sena ta' qabel. F'Lulju tnaqqis ta' 12%, f'Awwissu ta' 8% u f'Settembru kien hemm tnaqqis ta' 7.5%. Dan it-tnaqqis jirrigwarda mhux bejħ ta' ikel, xorb u tabak, iżda prodotti oħra bħal ħwejjeġ, prodotti tal-elettriku, amara, computers u mediċinali.